huwa s-sit attwali tal-Mużew Nazzjonali tal-Arti, bini li żgur huwa magħruf sew ma' kull minnu mitla tas-settur kulturali f'Malta. Palissa dan jinsab fi triq nofsinhar il-Belt Valletta, iżda dawn il-wirjiet kollha li qed taraw fil-madwar darwaqt se jimxu għal Berġa tal-Italja, is-sit il-ġdid tal-Mużew Nazzjonali tal-Arti li se jibda jġib l-isem ta' Muża. It-tieni jum ta' Ottubru li ġej se jkun l-aħħar jum li l-Mużew Nazzjonali tal-Arti f'Malta jkun fil-bini ta' triq nofsinhar il-Belt Valletta fejn ħafna imdorrijin imorru. Il-kollezzjonijiet artistiċi li jinsabu fil-bini kibru u nħass il-bżonn li l-musew jikber magħhom ukoll. B'hekk biċċiet ta' arti fil-kollezzjoni nazzjonali ma jibqgħux fl-imħażen għax fil-post preżenti ma kienx hemm spazju għalihom. Għal dan il-kuratur Sandro De Bono nispjegalna li fis-sit il-ġdid il-wirjiet se jkunu ppreżentati b'mod iktar professjonali u innovattiv. Inota wkoll kif pitturi diġà mxew mill-bini ta' triq nofsinhar. Dak li kien hemm fil-stores issa pratikament ħareġ kollu qiegħed f'post ieħor u issa kif nagħlqu nibdew bil-mod inneħħu wkoll dak li hemm fil-swali, dak li hemm espost b'mod permanenti. Ovvjament hemm xogħol ta' restawr li jrid isir li diġà beda ilu għaddej xhur u snin, xogħol ta' konservazzjoni, hemm xogħol ta' tħejjija biex imbagħad fil-2018 niftħu bil-kollezzjoni preżentata b'mod kif nixtiequ aħna b'mod professjonali u ta' livell għoli. Fil-Berġa Taljana il-mużew se jkun imqassam f'erba' stejjer differenti, wirjiet li għandhom x'jaqsmu mal-Mediterran, oħrajn mal-Ewropa, mal-Imperu Ingliż u l-istorja tal-artist biex bekk tinħoloq il-metafora tal-ewwel tliet stejjer joħolqu x-xenarju għall-artist. Il-kollezzjoni hija l-istess li hawnhekk, però ħad tkun preżentata skont dawn l-erba' stejjer. Sadattant però il-kwadri l-aktar importanti li għandna fil-kollezzjoni qed nesploraw il-possibilità biex dawn imorru f'mużewijiet barra minn Malta ikun esibiti hemm. L-ewwel inkwatru se jagħmel il-vjaġġ sal-Metropolitan Museum f'New York u dan huwa l-inkwatru maħdum mill-artist Franċiż Valentin de Boulogne. Dan imbagħad se jkun esibit fil-Louvre f'Pariġi biex fl-aħħar isib postu lura fil-Muża ta' Malta. Muża mistennija tiftaħ il-bibien tagħha fl-2018 fi spazju ikbar u iktar attrezzat biex iħaddan dawn il-kapulavuri artistiċi bilan li iktar nies iżuruh mhux l-inqas Maltin li forsi mhux dejjem apprezzaw ir-rikkezzi f'din il-binja fit-triq dejqa tal-Belt Kapitali. Min jaf, forsi l-Berġa tal-Italja fil-bidu ta' triq il-merkanti tajn il-ħafna jidħlu mill-bib il-ġewwa tal-Mużew tal-Arti għall-ewwel darba.